Mill-bidu ta' Ġunju se jerġa' jiżdied il-prezz tal-prodotti tal-ħalib lokali, dan minħabba li l-piżijiet tal-kumpanija Benna qed ikomplu jiżdiedu wara li l-Gvern naqas milli joffri l-appoġġ għar-raħħala li operaw f'dan is-settur. Diversi sidien tal-ħwienet li tkellmu ma' Net News spjegaw li fl-aħħar jiem irċevew il-lista tal-prezzijiet il-ġodda u għalkemm mhux il-prodotti kollha tal-Benna se jogħlew hemm uħud li se jaraw żieda sostanzjali. Fost il-prodotti li se jogħlew hemm il-ħalib tal-kartuna, inkluż dak skimmed u l-ħalib binqas ċaħam. Il-kartuna ħalib tal-litru se tiġi tiswa euro. Se jiżdiedu wkoll il-milkshakes tal-Benna, il-prezz tal-jogurt, il-prezz tal-irkotta u anke l-mozzarella. Diversi raħħala qalulna li huma ilhom xhur sħaħ iġorru piżijiet ta' spejjeż li ilhom jollew b'mod regolari aktar minn sentejn. Buħud mill-operaturi li jaħdmu f'dan is-settur jgħidulna li l-Gvern mu jagħmel xejn biex jieħu ħsieb din l-industrija li hija vitali għal pajjiżna għaliex il-Benna hija l-uniku kumpanija li tipprovdi ħalib frisk u prodott Malti mill-aktar ġenwin. Din iż-żieda se tfisser pis ieħor fuq il-familji li mhux ilaħqu mad-daqqa tal-oli tal-ħajja, dan wara li riċentament żdied il-prezz tal-ħobs, il-prezz tal-laħam, il-ħaxix u l-frott, prodotti tal-ħasil, prodotti tal-iġieni personali u saħansitra anke l-prezz tal-pastizzi. Fl-aħħar xhur il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insista li l-oli tal-ħajja hija pjaga tas-soċjetà kollha li qed taffettwa lil kulħadd u quddiem dan kollu l-Prim Ministru Robert Abela ma jistax jibqa' siket. Fil-fatt l-uniku tweġiba tal-Gvern hija li Malta għandha rata baxxa ta' inflazzjoni.